Sinjur, illum fl-istudju sana għandi grupp mużikali li dak li huma tampari min jaf fit-tfulija tagħna jew ngħidu fl-adolescenza tagħna kemm smajna mużika tagħhom. U dawk li forsi huma daqsxejn akbar minnu wkoll min jaf kif għaledikom minn huma kemm ħajqanqlu nostalġija u kollu jgħidu isma' x'għandna u ukoll għaliex għattaw ħafna żmien miż-żożija tagħhom nisimgħu il-mużika tagħhom. Sinjuri, bi pjaċir hawnhekk fl-istudju sa Radio 105 nilqa' lill-grupp popolari Extend kif aħna ċal. U Erik. Grazzi tal-istedina. Għandek studio vera gustusa u hello warm. Grazzi ħafna. Mela, hawnhekk għandi xi ftit materjal ukoll anki li ġibtuli u verament qed tqatluli nostalġija wkoll kif l-ewwel nett kif nara vinyl jiena nitpaxxa, letteralment nitpaxxa. Għadkom kemm ħriġtu album ġdid illi isegwi dak illi ħriġtu ftit tal-xurrielu sena l-għaddiet illi kien propju l-anniversarju tal-40 sena. Però ħan nitkellmu daqsxejn fuq l-album ġdid. X'wassal biex toħorġu t-tieni volum tal-album Extend ġal? La kellna l-wan rrid isir it-tux vera għandna ħafna materjal, speċjalment dan l-album huwa bbażat ħafna fuq it-tmeninijiet li huma żminijiet tal-qalbna ħafna aħna barra jġibu nostalġija li l-semmija li qed jisimgħuna u li qed jarawna lilna jġibulna nostalġija u jdaħluna f'dinja ġdida wkoll ta' tmenijiet kienu żminijiet speċjali għalina u f'din il-kollezzjoni ta' 10 diski li għamilna fuq il-vinyl il-ġdida, Extend 1984-2024 hekk jismu, għandna l-ewwel volum u t-tieni volum. Da fi 10 tracks ħafna minnhom huma ta' tmenijiet kif qed ngħidu. U daħħalna f'dik id-dinja ta' tmeninijiet. Kull min jisimgħu żgur se jerġa' jgħix dik l-esperjenza li konna ngħixu dak iż-żminijiet, dak dik il-mużika elettronika, dak ir-ritmi, dak il-beat. Insomma, taħlita li naħseb ħadd intoġob ħafna speċjalment mid-dilettanti tal-mużika ta' tmeninijiet. Dawk li forsi huma tal-etajiet tiegħi daqsxejn akbar minni dawk li forsi l-ewwel ġurnata nisura bħala il-veterani wkoll kif Li twilidna fi żmien ir-Rumani. Le, mhux daqshekk. Jistgħu jamminaw forsi aktar il-ħoss għaliex jorbot biha wkoll kif għadek kemm spjegajt inti dak is-sens ta' nostalġija fiha Is-sens ta' nostalġija ma marriċ naqbes ħaġa li pereżempju it-track li ħadna minnu Game of Life għamilna arranġament li għalkemm ska li rappreżenta ska li rappreżenta ħafna il-tmeninijiet, xorta għandha dik il-laqta moderna li għażażaħ tal-lum. Naf żażaħ tal-lum intoġbod ħafna ġifieri dak ir-ritmu, dak il-beat u dak il-ħoss għax it-teknoloġija għalkemm huma songs għanjiet biex ngħiduha bil-Malti ta' tmeninijiet xorta jibqa' l-fatt li użajna teknika ħafna teknika moderna, recordings saru ħafna minnhom saru issa ġifieri il-ħoss huwa pjuttost modern. Ġifieri naf żgħażagħ li intoġob u ċempluli qaluli kummentaw ġifieri fuq il-mużika li ħriġna, ovvjament dik kienet ġdida li huma xhuma ma kienux jeżistu dak iż-żmien, imma xorta jibqa' l-fatt li il-ħoss li għamilna intoġob ħafna, anke bil-żgħażagħ. Fil-fatt kont se niġi għalihom il-kanzunetta li semmejta hawnhekk Game of Life, l-ewwel da fil-playlist tagħna u tindaq bl-aktar mod regolari hawnhekk ukoll fuq Radio 105 ma dik li aħna sejħu la kategorija tal-hot hits, ġifieri minn dawk li jkunu qegħdin jindaqqu bl-aktar mod frekwenti. U jiena ħafna drabi ninduna meta mużika tkun tajba mhux tgħid ħanitfa' bitri jew ħanitfa' l-album noqgħod nisma' l-kanzunetta b'dik l-attenzjoni, però meta inti tkun għaddej bil-xogħol tiegħek, meta inti tkun għaddej bir-rutina normali tal-ġurnata u tismagħha u tieħu gost biha. Hemmhekk dik klassifika kanzunetta jekk tkunx tajba jew le. Pereżempju llum stess kont qiegħed hawnhekk fil-kumpless fejn naħdmu u kienet għaddejja wkoll dik il-mużika. Donnu bla ma trid tixbidlek l-attenzjoni. Proset, l-ewwel qed ikollha kita din il-produzzjoni u l-mistoqsija tiegħi għal dan kollu hija x'wassal biex tmortu għal dak l-istil ska kien daqsxejn pjuttost avventurus. Illa li xrid tisma' dak it-tip ta' xi ħaġa ta' mużika illi fakritna ħafna fil-grupp Madness, pereżempju jiena dik il-mużika tal-Madness. Għażminijiet tal-lum kienet esperiment, jiena naħseb illi mhux naħseb persważi li kien esperiment
il-rnexxa, però x'wassal biex mortu għal dan għal-ġeneru? Mela, ħanerġa' mmur għall-ewwel album, il-Part 1. Meta ħarġna l-Part 1, ukoll għamilna ħaġa simili bid-diska Nightmares. Dik oriġinjalment meta tibnija kienet ska. Però meta morna l-istudju u bdejna niżviluppawha inbidlet minn ska. Issa wara dak iż-żmien kollu meta erġajna ġejna biex nerġgħu nagħmluhom, il-ċari għatlu jien nixtieqha tkun l-oriġinali kif luqta, ska. U Nightmares ħarġet ska u kien esperiment li rnexxa ħafna fil-fatt anka s-song u l-video raw ħafna nies u semgħu ħafna nies, ndaqqet ħafna u għabet il-atwan fil-ċart u meta ġejna biex nagħmlu t-tu. Isni bqajt meta ġejt għal Game of Life il-ċars għatlu nixtieq li Game of Life nagħmlu l-istess esperiment. Bħal ma għamilna fuq Nightmares. Għax toqgħod ħafna biex tkun verżjoni ta' ska. U bekk ħarġi, għal-ejwa naqbel ukoll. U ħriġni verżjoni ska u l-istess l-esperiment raġar nexxa u kif ġara bħal Nightmares. Il-video u tindaqqu l-istess ħaġa ġara fuq Game of Life. Anzi ma ngħidlekx kważi iktar Game of Life għax Nightmares kienet catchy imma di iktar catchy. Fil-fatt kif spjega tajjeb Charles ukoll anke aktar kmieni. Minkejja li hemm dak il-ħoss l-element ska fih, però xorta waħda l-ħoss jintaraf li huwa ħoss modern, jiġifieri mhux qed tisma' ir-recording huwa modern u hemm anki l-importanti din tajjeb il-wieħed jifhimha. Kanzunetta tkun kompluta meta jkollok produzzjoni kompluta wkoll. Jiġifieri il-ħoss tagħha huwa wieħed tajjeb u tintara fil-li hija mużika moderna, però mbagħad dik il-ħoss ska li hija waħda partikolari. Inġibu eżempju li qed inti pereżempju minn ħatijaj ta' produzzjoni, kompożizzjoni kienet ta' Erik, però bħala produzzjoni hija kompletament tiegħi għax ili nesperimenta u hekk anke ħsejjes pereżempju meta tisma' produzzjoni moderna normalment x'jaqlaħħa mill-antik. Pereżempju qabel fil-produzzjonijiet l-antiki biex tisma' bass drum kien ikun ċivwoli, ġifieri bil-kemm tismagħha ma tħossix. Illum il-bass drum, il-katuba biex nitkellmu bil-Malti, ħadd tismagħha u ħadd tħossha. Dik wieħed mill-elementi li jagħmilha ġifieri il-bass fi produzzjoni moderna jrid ikun b'saħħtu, tont, tħossu l-istess. L-istess fl-antik ma kienx daqshekk, għalhekk tkellimt jien fuq produzzjoni moderna u fuq produzzjoni antika, għax l-iska ta' qabel vera kien hemm l-iska ta' qabel ma kellux dak il-dynamics. Il-dynamics, per eżempju, ġiblek eżempju waħda minnhom għax hemm ħafna. Il-dynamics li fihom il-produzzjonijiet tal-lum. Qabel ngħaddu biex nitkellmu daqsxejn dwar l-istorja tagħkom. Dawk illi għadhom ma semmawx l-album il-ġdid, jew anke forsi l-ewwel volum. X'qed jistennew in-nies? Mhux li jkun fuq Spotify. Qiegħed fuq Spotify diġà l-album? Dal-waqt ikun. L-ewwel wieħed qiegħed fuq Spotify. L-ewwel wieħed qiegħed. Bir-remixes kollox. U daf li ħriġtu wkoll il-vinyls, ħriġtuhom CD wkoll l-albums it-tnejn li huma. U dawn jinsabu għall-beħ nimmaġina fil-ħwienet tad-diski ewlenin. Fuq l-ewwel album hemm extra bonus ir-remixes. Fuq is-CD. Is-CD hemm 14 il-track mhux 10. Mis-sena l-oħra ħriġna 3 vinyls. Ħriġna il-kollezzjoni l-ewwel waħda, u mbagħad ħriġna l-remixes fiha 4 tracks li jkunu twal, kif taf inti, dik li tiżżomm fidejk. U issa ħriġna il-vinyl number 2 kollezzjoni numru 3. Din hija xi ħaġa interessanti hawnhekk. Forsi il-ġenerazzjoni żagħżugħa mhux ħadd tifhem daqshekk dak illi ħankunu qegħdin ngħidu għaliex l-ewwel qed ma nafx jekk għadhom xi joħorġu 12 inches illum, għandi d-dubji tiegħi b'mod globali jekk għadhom xi joħorġu il-12 inch version, jew kellha saru rari ħafna. U again, kontu avventurużi ħafna rġajtu u ħriġtu hawnhekk din it-12 inch
Ikun ma fija erba kanzunetti remixes, ġifieri għandek 2 fuq kull sekk. X'kien il-ħsieb warajja din? Dik kienet xewqa. Terik u tiegħi għadna kommerċjalment mhix vijabbli ħafna. Però dik kienet xewqa u bilt Merik u Erik qabel miegħi li għalkemm mhux se naqalgħu flus bil-Malti kienet worth it li nagħmluha f'ħajjitna jkollna vinyl bir-remixes tagħna, hemm żewġ kompożizzjonijiet tiegħi u hemm żewġ kompożizzjonijiet ta' Erik u kien worth it 100% ġifieri li għamilniha. Għax inħarsu lura u nħarsu b'sodisfazzjoni. Għamilna kollox, CDs, gazettes, ħriġna albums, ġifiri, vinyl u koll, imma 12 inch qatt ma għamilna. Għadna kbar għamlu xissa meta għamlu. U t-teċidejna bilna li għamlu. Mela, ċara da kemm semmejt inħarsu lura. Mela, tidux inħarsu daqsxejn lura u nitkellmu daqsxejn ukoll anki dwar l-oriġini ta' Extend. Jiena Manuel ħankun sinċir miegħek. Jiena sissa hawnhekk f'din id-diskussjoni kont qed fil-ġenna tal-art. Għax jien iktar nieħu pjaċir nitkellem fuq il-preżent U l-futur. u l-futur. Il-passat speċi il-passat u dak li hu, aħna għandna memorji sbieħ ħafna, għandna listi sħaħ, x'għamilna u x'm'għamilniex, imma jien l-importanti għalija mhux li għamilt biss, li biħsibni nagħmel. Qed tifhem? Naqblu perfettament fuq din, però sakemm konna qegħdin nieħdu kafe isfel hawnhekk, sakemm din il-ġimgħa kont qed nitkellem daqsxejn ukoll ma' Erik, hemm xi żewġ punti interessanti li ta' min insemmuhom. Pereżempju dak il-video famuż ta' Pariġi, x'ġar hemmhekk, forsi n-nies ftit jafuha ta' Boys of Tomorrow illi dak il-kanzunetta li jiena verament toġobni u il-bira għat nerġa' nismaħħa ftit. U letteralment kelli goosebump ħadd pjaċir fuq dak kif smajta, però meta kontu qed tagħmlu dak il-video, hemm Erik ħaħalli f'dejk tispjega li daqsxejn x'ġara u ma ġarax hemmhekk ukoll. Mela, dak iż-żmien konna qed nitturjaw mal-Italja, Monte Carlo, Franza, Switzerland u hekk. Konna guest Sanremo wkoll ġew Teatru Ariston u waqt li konna għaddejjin bix-shows tagħna għadna ejja niġbdu il-locations fejn qed inkunu niġbdu ftit materjal biex meta nislu lwar Malta noħorġuhom speċi videos. U to cut a long story short, wasalna Pariġi f'nofs it-tur kien filgħodu kmieni u ħriġna aħna kellna bassa, aħna kollha lejla. Ħriġna ħareġ il-cameraman ħareġ is-soundman, ħriġna aħna l-bisna is-soltu make-up ta' malajru u tfajna fuq xam demars hemm xam demars jiġi qudiem il-ħaxix ta' qudiem l-film. U tfajna hemm dak tefa l-speaker xal id-diska u qed nimmajmjaw ġifier biex nixbdu l-video. Kienet premeditata, ġifieri, kienet ippjanata. Jiena kaxkartom lej Pariġi, krejna bass minn Ruma, għajna tilajn, morna ħadna sem kif Erik l-Ariston konna guess, xi żewġ postijiet oħra madwar, fosthom ħdej Switzerland ukoll, dejman Blanche, ġbidna video ieħor hemm, u baba jsejrin Pariġi, u għajna sejrin għadd jien irid nagħmel video mal-Torri Eiffel. Sewa, u ntfajna hemmhekk sibna li tagħmel dak iż-żmien Malta konna mmorru naslu post, morru naqbdu nifilmjaw, sibna tagħmel l-istess, għandna Pariġi Malta ta' l-Eiffel Tower, insomma pjanajna ħadna għax għandna talajna kameraman magħna, direttur u ieħor soundman, direttur u make-up artist kollha konna ġifieri kollox kien ippjanat. Ma tlajniex sempliċiment hekk biex nabdu żmien. Organizzati. Kien organizzat, kien basmana, kien organizzat li ħanamlu din il-biċċa xogħol. Imma li fallimna kien li jiena jien kont ħsibt li hawnhekk ta' hemmhekk tagħmel bħalma tagħmel Malta, dak iż-żmien Malta issib x'imkien taqbad u tmur tiffilmja. Kont ħadd ma jgħidlek xejn illum ma nafx jekk għadix l-istess. Però dak iż-żmien hekk konna u hemmhekk wasalna hemmhekk. Armajna taħt lejn fil-tawra, għana sissa ma kien għandu ġejħat, għana mal-kamera, nippużaw u dek, għaftet wara ġibdew ġejn il-polizija, għawek xed taħmen. Enti, tiġa konna ħadna xie xogħol
bl-Eiffel Tower warajna, insomma, u ġi wieħed, ma jkellimna l-Franċiż għana, fimni eżatt x'irid jgħid li ma kenniex talabna l-permess u ma kenniex permess biex niffilmjaw hemmhekk aħna sewwa. U aħna għamilna ta' minn ruħna li speċi bil-Franċiż ma nafux aħna ta' x'qed u da insomma beda jinħaraq dal-pulizija. Malsab wieħed, pulizija ieħor li jaf jitkellem bl-Ingliż. U ġi kellimna da bl-Ingliż u beda jfehmna insomma. U aħna skuża lem u skuża law u dan. U saw spiċċajna minna kompromess miegħu għalinna jien ħandur dawra ma dan l-iżolat. Sewwa? Sakemm nedawra salaw. Bit-traffic li kienu ħejżin. Xi nofs kilometru lem u nofs kilometru law. Il-biċċa kull minn mar hemmhekk dejlej fit-tower jaf hemm xeba kobor u affarijiet. Il-pulizija Tunezin beda jifhimna. U żgur imma aħna ta' forsi ma nifhmux. U għalina kif nerġa' naddiminaw, intom tridu tkunu żarmajtu kollox u tlaqtu. Ma rridx nerġa' narakom hawn. U aħna għaddejna Boys of Tomorrow, nitilgħu fuq l-Eiffel Tower kien joqosna ġifieri u niddedlu miegħu, ma dejna bil-Malti ġifieri. Sintendi montu ħafna żerfleta, il-moħħ jaħseb differenti ħafna minn dak kif naħsbu llum il-ġurnata u nimmaġina li kienet esperjenza. Waħda ngħidlek jiena li qatt Malta, naħseb l-Ambaxxatur Franċiż dak iż-żmien konna ħraqnieh dak il-video, naħseb xi darba rah qatt ma batalina u fittixna ġifieri. Naħseb li kan il-Pariġi għamilna. Semmejtu li wkoll anki Sanremo. Semmejtu li l-istorja ta' Sanremo, forsi elaboraw daqsxejn żgħira fuq wkoll għamilna riġwan għall-futur. Fil-bidu bikri tagħna ġifieri konna għadna kif intqajna ma' Charles u naqadna u naħseb iktar jista' jgħidlek ċaħx l-invitation minn Charles ġibni. Ejja, l-istorja ta' Sanremo bdiet qabel. Għawek il-ħamrun kelkom waħda, Mrs. De Giorgio għalli ħafilla. Kienet popolari ħafna, kienet organizzatriċi prima klassi, li kienet organizza dawn il-festivals u għamlet kuntat kienet l-Italja u kienet ħagġeċi applications u ġabreċi kantanti minn Malta biex naqtalek il-qasir u kienet tellatna Sanremo kantaw. Pero mux ġol Ariston, ġol il-kazino ta' Sanremo. U fost ġiviri li kienem Martestanti, Vince Fabri, kienem Moħra, Gnis, kienem Borċ u koll, u kienem jien il-gbar, u kienem ħafna tfal u koll maħna. ħadna ser fil-festival. U insomma, jiena kienem ġiwet Taljan fuqi għalli jisma għalli oġobtni għalli u nishtiqek jien organizza festival, għalli u nishtiqek terġa titla tiħu sem dan il-festival. Jiena ħadbeġiju u zammejt il-kuntat tiegħu biex naqtalek fil-qasir dak il-passaporto per Sanremo u dan il-festival finali tiegħu kienet isir ġewwa l-Ariston. U aħna tlajna sqallija għas-semifinali, tlajna għal-finali u spiċċajna ndoqqu l-Ariston qabel daqqejna dar il-Mediterran. U minna konna uħed mill-rebbeħin ma konna ġaħna. Ma konna uħed mill-rebbeħin. Fl-Ariston fejsir il-festival ta' Sanremo, fejsir il-festival ta' Sanremo. Dan ġifiri dik l-ewwel kuntatt li kien sar, kien żmien frar għax niftakar kien hemm il-festival il-kbir, qed isir ġol Ariston meta tellatna Mrs. De Giorgio, kien għal-ħabta ta' frar. Però mbagħad meta tlajna aħna l-finali kien għal-ħabta ta' Diċembru. Dik is-sena stess, ġifieri, fl-84, qed ngħidu fl-1984. U tlajna hemmhekk u aħna kollha għadna żgħar, insomma, jien li xi wieħed kontu. Spiċċajna kellna nibdlu isimna wkoll. Mela, mbagħad ġifieri imma dika qabel extent tlajna aħna ġorta. Le, mhux l-isem tal-ben, l-isem tal- Mela, xumbat dejna raw kbir mbagħad. Propja l-impreżarju. Tridu tagħmlu nome d'arte. Biex tkunu iktar speċi ġofolati. U deċidejna anke l-ismijiet. Mela, ftit tal-ħinilu, Charles, semmejt li inti li tuħ pjaċir aktar titkellem fuq il-preżent u fuq il-futur.
Jiena wkoll nemmen jenu pjaċir nħarras lura b'nostalġija, però nħarras dejjem b'ottimizmu lej il-preżent u lej il-futur għaliex dak li għadda għadda. Li għadda nostalġija sabiħa tgħid l-istorja qed ngħidu vera ġifieri ġebet memorja għal Erik, ġifieri ġib memorji sbieħ, ġifieri tifhem ma hekk nibża jiena, għandi biża ġovija li jekk nieqaf neħel fuq il-passat, ħanibqa' fil-passat, mentri jekk jiena nirsisti biex nimxi l-qoddim, il-futur għalija iktar huwa li nista' nkun kreattiv, naħseb fil-futur il-pjana. Naqbel perfettament. Mela, għandi d-dubji tiegħi jekk għax kien hawn xi gruppi Maltin il-baqgħu għaddejjin għal 41 sena, naħseb illi uniċi fiha l-ħaġa. U 40 sena għadkom toħorġu materjal ġdid, u għadkom tferħu kol anke il-Maltin barra mixtut. Nafu li għandkom fil-ġimgħat li ġejjin ukoll mhux ħadmorru sasqallija kif semmejt issa, però għandkom vjaġġ verament twil. Ħanħalli bidejkom biex tkellmuna wkoll anke dwar il-vjaġġ li għandkom pjanat għall-Awstralja. Ija, però qabel nixtieq nagħmel parentesi importanti ħafna. Dan l-album li ħriġna issa l-vinyl kien bis-saħħa tal-Arts Council Malta, għax tawna l-fondi biex ikun jista' jsir minn ħolma issir realtà. Ġifieri minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lill-Arts Council Malta li qed jgħinu ħafna talent Malti biex jiżviluppa u jkompli jimraħ fis-suq bħala arti. Qed tifhem dik nixtieq nagħmel ringrazzjament kbir żewwa. Issa fuq l-Awstralja nixtieq nirringrazzja l-Mr. Joe Bush tal-Good Day Maltozis Show li huwa show ġewwa Sydney l-Awstralja li jilħaq ħafna immigranti u ħafna familjari tagħhom u Malta ovvjament għax daw telqu minn Malta, però llum għalkemm ħafna minnhom għamlu l-eruq hemmhekk ġewwa l-Awstralja llum laħqu ġenerazzjonijiet li issa dawn tista' tgħid li it-tielet ġenerazzjoni m'għadhomx Maltin, għalkemm hemm nislin mill-Maltin, iż-żgħar, speċi dawk Awstraljani issa qed tifhem, ġifieri l-ġenerazzjoni Maltija ġol-Awstralja issa kibret ħafna qed tikber u ftit disgrazzjatament qed tinqata'. Imma ġitna din l-opportunità li għandna 4 kunċerti aħna hemmhekk, għandna 2 ġew Sydney u 2 ġewwa Melbourne. U se tkun esperjenza oħra bħalma kellna xar snin ilu meta morna l-ewwel darba u kellna 3 kunċerti dik id-darba. Bil-kontra kien wieħed ġew Melbourne u 2 ġewwa Sydney. U kienet esperjenza li tħalli effett fuqek għax anki tintaqa' speċi ma' Maltin li jgħixu f'post ieħor, forsi għal dawk li għandhom min jiġi minnhom immigranti xejn speċjali, imma jiena m'għandix naf li kelli xi ħadd fil-familja il-Kanada, imma m'għandix minnu l-Awstralja jiġi minni hekk. Allura kienet ħaġa esperjenza ġdida li niltaqa' ma' Maltin li ħallew Malta marru għamlu ħajjithom ġdida hemmhekk ġew kontinent. Però kif tkun l-atmosfera tal-immigranti l-Maltin meta jaraw bħalkom band Maltija, jaraw Maltin minn ġod il-blata żgħira x'dej dak il-kokor li hemmhekk, aħna ġod li jaraw hemmhekk. Japprezzawha ħafna, japprezzawha ħafna. ħafna jgħidu pjaċir, speċjalment mużika Maltija, jiġifieri telgħu ħafna minn Malta, ikantaw hemmhekk jafu x'qed ngħid. L-esperjenza li jkollhom ma' emigranti Maltin tal-Awstralja hija fenomenali, ġifieri għax jilqgħu kimmens jista' jkomplu jgħid għax għandu parti mill-familja tiegħu. Jiena kemm minn għandu Malta, rajt affarijiet li rajt hemmhekk. L-entużjażmu u r-reception li tagħna qabbadni l-bar. Alright, vera, jiena għandi ħafna kuġini u tsijiet hemmhekk, ġifieri li. Lejna nofsala ġifieri. Dalla kienu huma. Però dik il-ħaġa li daw ġew xi sagħtej qabel jistennew fil-kju biex jitlu fis-sala, ġifieri. Ma daw affarijiet ma tarhomx Malta, ġifieri nagħmlu ħafna events u hekk Malta ma jkollniex dik it-tip ta' U meta nitkellmu fuq l-immigranti
X'tib ta' kanzunetti tagħkom ikunu qegħdin ifittxu hemm l-immigranti, hemm xi ġeneru partikolari li forsi joġobhom aktar minn songs bil-Malti l-iktar u mhux essenzjalment songs tagħna, ġifieri aħna għandna bil-Malti tajbin u speċjalment tal-miliet u imma daw il-classics bħal xemx u niftakar fik u se jkolli nemmen daw il-classics dawk isom kunat jistennewhom ġifieri. Kull kantant jew kantant li tela temmek titrattahom daw is-songs. Mela, antiċipajtni xi ftit hawnhekk ukoll anke bil-kanzunetti Maltin u anke wkoll tal-miliet li nixtieq nagħmlu issa l-aħħar parti ta' din l-intervista bija. Għaw ħafna għandhom il-mentalità illi. Tiġi sajt li titpupa intu koll. Marriċ pupa, soldat kif nitkellmu aktar il-qoddim bħala di. Pero ħafna għandhom l-ideja li l-Extend huma grupp li tini żmien il-miliet u kanzunet oħra dik tal-Father Christmas jew Christmas Father, jaħsbu li daw biss huma il-kanzunetti li għandhom bil-Malti il-grupp Extend, il-bqija mexħudin aktar fuq il-mużika New Wave u ska kif qegħdin ngħidu, però intkom għandkom ukoll anke kanzunetti bil-Malti u jekk għandkom xi ħsieb illi kif hawn dan il-boom ukoll anke għall-kanzunetti bil-lirika Maltija, jekk għandkom xi ħsieb forsi għall-futur illi tagħmlu xi xogħol ġdid, xi materjal ġdid bil-lingwa Maltija. Interessanti li forsi għal ħafna li ma tantx jafu li bdew li jkunu viċin tax-xena tal-mużika Maltija. Aħna bħala grupp kien lura lejn l-1991 li bdejna anke qabel fit-tmeninijiet. Fit-tmeninijiet pereżempju aħna kellna Mill-Garax li kienet mużika stil tagħna bil-Malti. Kienet tiftaħ kull darba l-programm televiżiv Mill-Garax kull ġimgħa, kien mużika bil-kant tagħna, mużika tagħna, bil-kant tagħna, ġifieri aħna bħala mużika Maltija mmorru daqshekk lura. U mbagħad fid-disajnijiet kellna karriera sħiħa anke qabel, kellna karriera sħiħa fil-festival l-ewwel kienu jgħidu l-festival tal-YTC. U mbagħad biżmien ġie il-festival l-Anja tal-Poplu. Aħna għandna ringiela sħiħa ta' songs li ħadna sem fil-finali tal-Anja tal-Poplu. Ġifieri minnu ta' dik għandu l-esperjenza tal-Anja tal-Poplu u jsegwi ħafna l-Anjiet Maltin jaf x'qiegħed ngħid ġifieri. Sa l-aħħar darba li ħadna sehem fl-Anja tal-Poplu ġifieri bħala grupp kien fil-bidu tad-disajnijiet. U bħala grupp l-istess fl-Anja tal-Poplu li ħalla sehem fl-2017 kien jisimha b'kelma is-song. Ġifieri eventwalment album songs bil-Malti anki daw biss se jkollna aħna. Kellna dak li semmejtlek tal-Awstralja, daw qed ngħidlek barra tal-miliet, għax tal-miliet għandna da bil-album li ħriġna fil-91, sewwa fl-1991. U 30 sena wara kif għalaqna 30 sena minnu, ħriġna da bil-album ieħor tal-miliet. Imma anki kantanti magħrufin barranin, tieħu timbru b'xi ħaġa, aħna għandna timbru tieni żmien il-miliet u l-Christmas Father. Nirringrazzja l-bambin ta' ġifieri aħjar milli m'għandniex timbru, għandna dak it-timbru. Imma anki għall-avolja it-tieni album ta' 30 sena wara kien fih tracks validi u sbieħ ukoll, xorta n-nies jibqgħu jsemmu l-oriġinal l-ewwel wieħed. Qed tifhem? Ġifieri dik hija l-istorja tagħna, ir-relazzjoni tagħna mal-mużika Maltija. Ġifru mhux qed teskludu il-fatt illi xi darba naraw il-vinyl bil-kanzunetti Maltin. Iva, definittivament. U għandna kanzunetti Maltin, kważi kemm għandna kanzunetti bil-Plizza. Però għaltu li kurzita wkoll anke l-album l-ewwel net kif tlestu batuhom nar fuq iċ-channel tal-kanzunetti Maltin ħalli nkomplu wkoll anki inwasslu aktar varjetà lil ħafna wkoll segwaċi illi għandna. Dan l-album li qiegħed fil-pipeline ħadkun qed tużaw kanzunetti eżistenti, kanzunetti li diġà ħarġu għalkom il-ħsieb li tikbu xi materjal ġdid ukoll. Tal-Awstralja għandna 14-il track kollha ġodda. Dak ovvjament se joħroġ Malta. L-ewwel se joħroġ l-Awstralja sewwa, però jkun hemm xi tracks li huma indirizzati lejn l-emigrant Malti. Mhux kollha ġifieri imma hemm ħafna validi għal Malta. Però jkollu dik it-tema, għax ovvjament la sejri l-Awstralja se noħorġu hemmhekk, però Malta se noħorġu ukoll.
Ġifieri jien inwedek hawnhekk minn qed jismana li kif Malta nħorġu jiena werik nerġgħu niġu hawnhekk u nġibulek kopja. Mela, la terġgħu tiġu inti werik imma ħankunu fl-istudju il-ġdid illa għaliex hemm kurzita oħra din illi ħanaqsmu ma semmija tagħna, aħna fi ftit ta' ġimgħat oħra ħanimmuvjaw għal studios ġodda, studios aktar moderni, mhux għax dan u antik ta' Da modern ħafna, dejjem noħlom illi inkabruna. Dik li għatlek l-ewwel jinsabiha. Kieku qatt ħares lejn minn fejn bdejt biss. Hawnhekk ma wasalx. Però kurzita hija hemm ċaru werek illi niftakar meta mmorru lura aħna bħala radio dak iżmin Radio Galaxy meta laqna l-ewwel anniversarju sena konna minna parti u kontu intom il-main act illi ġejtu tkantaw fil-ġifri bdejtu meta għamiltu sena u possibilment tkun l-aħħar intervista illi għamilt f'dan l-istudju ħatkunu intkom Alex illi laħda ġifri eżatt. Kienu lura lina li dikinhar ġejna hemmhekk biex niċċelebraw is-sena tiegħek għax inti unur għal-fatt li konna mażulin li niġu nonoraw bil-preżenza tagħna. U nirringrazzjaw fl-istess waqt ta' kemm inti tippromotja u ssibħin għall-mużika Maltija. Dika imprezzabbli. Għax kieku l-artisti kollha Maltin jagħmlu dak l-isforz biex joħolqu din il-mużika oriġinali, biex joħolqu din il-mużika li qed ipaxxu lis-semmija tar-radios. Kieku din ma immaġina, kieku din ħadd ma jdoqqilhom. X'tiswa? Xejn ma tiswa. Noqogħdu nisimgħu għad-dar u ngħidu bejnietna flimkien, ngħidu kemm kienet tajba dik, kemm kienet tajba kellha jkollna xi okkażjoni fejn ir-rigni jkunu f'idejna u ngħidu daqqejnija, imma still in-nies ma jkunux jafu qatt ma għax in-nies l-ewwel jibdew jisimgħu fuq ir-radio bekk jidrawha id-diska, ġifieri iċ-chances li jidrawha u li tintoġob jonqsu ħafna. Ġifieri minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lilek u l-dawk kollha li jimlew il-programmi tagħhom b'mużika Maltija għax aħna l-artisti kollha Maltin mingħajrkom aħna maħna xejn. U sibu kooperazzjoni mill-preżentaturi Maltin, mill-radios Maltin, kuntenti jew kellha tixtiequ aktar? Nixtiequ iktar, għax hemm nies bħalek li jgħinu ħafna mill-qiegħ il-qalb. Hawn stazzjonijiet li jgħinu mill-qiegħ il-qalb, però hawn stazzjonijiet oħra le ma jgħinux. Ġifieri qed inkun sinċir, jiddispjaċini ma l-verità diki. Għaw stazzjonijiet għaw Malta le, ma jgħinux il-mużika Maltija. U xikultant jgħidu li jgħinu il-mużika Maltija u mhux vera ma jgħinux il-mużika Maltija. Però ħafna stazzjonijiet iva jgħinu għal-mużika Maltija. Għaw ħafna stazzjonijiet min jgħinu għal-mużika Maltija. Għaw xi oħrajn li ma jgħinux. Idduqqu percentaġġ ta' mużika lokali, ġivi hawnhekk ma nafx teżistix din. Però jiena nara issa sikkina ta' minn żewġ naħat la darba tħalla f'din id-diskussjoni. Aħna hawnhekk hemm Radio 105 Galaxy sejħu li tridu intom indoqqu mużika Maltija, però xorta waħda għandna il-kriterja x'indoqqu ta' kanzunetti Maltin illa għaliex x'jiġri hawnhekk. Ikwanna ħafna talbiet minn persuni tajli kulħadd trid jibda minn ximkien, ħafna talbiet minn persuni, ħafna drabi minn ġenituri wkoll. Isma' it-tifel tiegħi, it-tifla tiegħi ħarġet kanzunetta toqqiela fuq ir-radio, tisma' pereżempju recording u tibda qisek qed tisma' litteralment bot tal-piżelli, qisek qed tisma' kanzunetta f'bot u tibda tgħid tipprova tispjegalu dak li jkun, tipprova tispjegala, isma' hemm ħafna drabi jkun hemm kanzunetta tajba però r-recording ma jkunx daqshekk tajjeb, jew kellha ħafna drabi mbagħad ikun hemm recording tajjeb u l-kanzunetta ma tkunx daqshekk. Ġifieri wieħed irid jifhem illi li kun hemm kriterji. Irid ikun hemm il-kriterji. Għandna l-kriterji jekk kanzunetta mhix tajba jista' jkun ħariġa l-aqwa grupp illi hawn Malta ma tsibx posta fuq il. Anzi nkompli miegħek huwa dmir tiegħek u ta' kull stazzjon li iżomm dak il-livell għoli għax jiena ma rridx fl-ebda moment li biex idoq mużika Maltija iwaqqa il-livell tiegħu, però naħseb kull min qed jisma'na jaqbel miegħi li llum hawn ħafna livell għoli ta' mużika Maltija. Ġifieri li żomm il-kriterju huwa dritt tiegħek naqbel miegħek 100%, imma llum hawn ħafna minn fejn tagħżel.
mużika Maltija u ħafna artisti anke mhix bil-fors tkun topp il-mużika tagħna, tkun topp il-mużika ta' grupp ieħor, ma jimpurtax. Imma nitlobukom dawk l-istazzjonijiet kollha biex tgħinuna x'aħnek ma tkunux intom għalina aħna ma nkunux niżistu. Mela, għaddu pjaċir ħafna nitkellem magħkom il-ħin għaddej, ma nafx jekk qabel intemmu din l-intervista il-messaġġ tagħkom, il-ħsieb tagħkom dwar dak li għaddej bħalissa x'qed ngħixu l-preżent aħna wkoll anki bil-launch tal-album il-ġdid tagħkom. Dawk id-dilettanti nerġa' nur ħafna wkoll anki din il-12-inch version hawnhekk dawk li huma tal-età tagħna forsi jistgħu japprezzaw ħafna aktar, jafu ħafna aktar xi tfisser din. Isimgħu minn immorru qbdu xtruwali. Din morru qbdu xtruwali għaliex xi ħaġa li naħseb qatt ma saret u ma tal-gruppi kollu il-remixes il-12-inch version u din żgur li ħadibqa' rekordja l-ewwel grazzi wkoll tajtuni l-ismaħ rigali li sajtu t-turi li ġejtu hawnhekk ħadd tkun parti wkoll mill-kollezzjoni. Jien ngħidilkom grazzi, inħallikom biex twaslu l-aħħar messaġġ qabel nistidinkom imbagħad għal meta jkollkom materjal ġdid biex terġgħu tiġu wkoll kif aċċennejna wkoll anke fl-istudios il-ġodda. Jiena sempliċi, jiena dak kollha qed tisimgħu dak kollha qed jarawna. Messaġġ żgħir u sempliċi. Ħbieb, inħobbu lil xulxin kif nixtiequ li jħobbu lilna. Proset, messaġġ tiegħi huwa nixtieq li għala 40 sena u 41 issa u nixtieq li fil-mużika. Fil-mużika, nixtieq li niqpaw nagħtu iktar prodott. Però li jdoqqulna l-istazzjonijiet jagħmlu iktar effort napprezzaw ħafna. Mela jiena ringrazzjakom nieħu spunt minn dak li għadu kemm qal Erik jella dal-ħafna artisti żgħażagħ illi jew bħalissa jgħaddu 40 sena u nibqgħu narawhom joħorġu materjal ġdid u jkunu aktar avventurużi għaliex mhux sempliċement kemm inti tfajf qudiem il-mikrofonu kantajt kanzunetta, tkun aktar avventuruż u tagħti materjal tajjeb bħalma tajtuna intom. Grazzi. Grazzi likom. U nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata. Grazzi.